Wara 25 sena jservi fl-armata, ir-re fl-aħħar sab li mħabba ta' ħajtu se jiżżewweġ. Din hija t-tema tal-karru ewlieni li ta' kull sena jiftaħ l-isfilata tal-karrijiet tal-karnival. Lejlet li jibda jterraq mat-toroq tal-belt, imdawwar miż-żeffina u jpaxxi lajn tal-uf ta' Maltin u turisti, One News tkellem ma' Clint Taxisa li jqis lilu nnifsu ma' dawk li twildu għal-karnival. Għallina lilu għal dawn l-aħħar 25 sena jaħdem mal-grupp Landa li ħadem il-karru tar-re tal-karnival. Sibnieh b'wiċċu jagħti għad-dawl għat-temp sabiħ li feċċ u lider li se jibqa' jżomm tul ir-renju tal-bluwa. Sodisfat bix-xogħol li sar fl-aħħar xhur, għalilna li b'reqqa kbira il-karru ħareġ mill-maħsen sabiex jaqbad triqtu lejn il-kapitali. F'dan il-proċess jirrikjedi ħafna attenzjoni fejn l-irjus ma jkunux armati kif qed taraw warajja hemm ir-ras tar-re tal-karnival ta' din is-sena. Għandna l-irjus jintramaw barra, allura il-karru jgħaddi minħabba l-ispazju li għandna inkaxxat ma' maħjud. B'seba' mittajn tal-helpers kollha noħorġu nkaxxati minn ġol bib kif der fil-filmat ukoll illi il-proċess mhux daqshekk żgħir imma mhuwiex daqshekk ukoll diffiċli illi inna nagħmluh għal snin twal u sena wara sena l-grazzja tal-bambin noħorġu. Clint għalilna li din is-sena ir-re se jkollu miegħu lir-reġina tal-karnival. Il-karru huwa temat fuq tieċ, anke sfin, il-koreografija ġewwa l-pjazza se tkun bbażata fuq żifna fejn ħajsir tieċ waqt il-pjazza stess, fejn ir-reġina qiegħda fuq karrozzella ġewwa platt, il-platt mimli ikel tat-tieċ. Intant it-tema tal-karnival kienet fl-aqwa tagħha wkoll fi spazju kreattiv fejn bdiet titella rappreżentazzjoni viżwali u teatrali għat-tfal dwar żewġ karattri li l-ħin kollu jiżolqu fiż-żeba'. One News tkellem mal-artisti u l-imħuħ wara din ir-rappreżentazzjoni. L-ispirazzjoni għall-performance kienet bażikament il meta nkunu żgħar nilagħbu b'ħafna mod naturali li huwa li nieħdu riskju u li nilagħbu b'mod avventurus imiktar ma nikbru dan iżjed jonqos għax irridu nżommu mal-pjan. U naħseb il-performance idea tagħha kienet li nħeġġu tfal ikomplu jilagħbu bil-mod ta' kif diġà naturalment jilagħbu. Il-biljetti għal din il-preżentazzjoni li ser tibqa' ssir sal-ħadd jistgħu jinkisbu minn fuq is-sit ziguzaik.org. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.